U stmat li kuljum jeħtieġu mal-10,000 euro biex id-dar tal-Providenza fis-Siġġiewi tkompli toffri s-servizzi tagħha lil madwar 100 persuna b'diżabilità li jinsabu residenti fiha. Dan ifisser madwar 3.5 miljun euro fis-sena. Palma jsir kull sena nhar l-1 ta' Jannar beda x-xandir fuq l-istazzjonijiet kollha televiżivi ewlenin f'pajjiżna, inkluż fuq l-istazzjon 1 bil-għan jinġabru fondi għal din id-dar. Il-maratona qed tittella mill-RTK for Charity flimkien mal-Bank APS ukoll bis-sem ta' madwar 500 volontier. Id-dar kif taf toffri residenza lil 100 persuna b'diżabilità, ħafna minnhom diżabilità severa, noffru wkoll servizz ta' respite lil diversi familji li għadhom iżommu l-tifel jew it-tifla tagħhom żgħar jew adulti fid-dar u aħna ninkoraġġuh din il-ħaġa għaliex nemmnu li l-post tal-persuna b'diżabilità għandu jkun fil-familja, imma hemm ċirkostanzi fejn dan ma jkunx possibbli minħabba mart tal-familji jew ma jkunux jifilħu jagħtu l-attenzjoni li għandha bżonn il-persuna jew għaliex imutu wkoll il-ġenituri, allura aħna noffru din is-servizz ta' residenza permanenti. Tkellimna wkoll ma' ċermen tal-Kunsill Azzjoni Soċjetà Ġusta Oliver Xikluna. Il-persuni li qed jagħtu d-donazzjonijiet u jixtiequ jagħtu d-donazzjonijiet naħseb importanti li nħarsu li l-persuni b'diżabilità bħala mhix qed nagħtu d-donazzjoni għal karità, imma bħala investiment li dan l-investiment se jissapporti għal persuni b'diżabilità biex ikunu jistgħu iżjed jiġu inklużi fil-ħajja ta' kuljum u jgħixu l-ħajja li aħna nsejħulha normali. Matul il-ġurnata żaru l-maratona bosta personalitajiet distinti fosthom il-President ta' Malta Giorgia Bela, il-Prim Ministru u l-Mexxej Laburista Joseph Muscat, il-Kap tal-Oppożizzjoni Simon Busuttil, il-Ministru għas-Saħħa Gotri Farrugia u s-Segretarju Parlamentari għall-Anzjanità Attiva u Drittijiet tal-Persuni b'Diżabilità Franco Merċieqa. Joseph Muscat iddeskriva lid-Dar tal-Providenza bħala istituzzjoni nazzjonali fejn kulħadd għandu semm minnha grazzi għad donazzjoni li jkun qed jagħmel. Tkellem ukoll fuq il-kunċett ta' djar residenzjali fil-komunità u insista li pajjiżna għandu jimxi f'din id-direzzjoni. Huwa stmat li ma' 70 artist bejn lokali u barrani offrew ukoll xogħlijiet tagħhom tal-arti biex ikunu irkantati b'mod elettroniku bil-flus kollha miġbura jmorru brisq id-Dar tal-Providenza.